F'intervista mal-Gazzetta di Sunday Times, il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia jitkellem dwar id-diffikultajiet u l-problemi li wiret fil-qasam tas-saħħa mill-amministrazzjoni preċedenti. Minkejja diffikultajiet ma' 8,000 ħaddiem fis-settur tas-saħħa qed jaħdmu id fit bilha li ntlaħqu l-miri. Dwar id-deċiżjoni li jiftaħu uffiċċju ministerjali fid-Dipartiment tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei, il-Ministru Godfrey Farrugia qal li huwa dejjem ħassu komdu jaħdem qrib in-nies u man-nies. Meta rrefera l-qagħda li saf l-Isptar Mater Dei meta ħal inkarigu bħala Ministru għas-Saħħa u qal li kien wieret sistema li fi kliemu kienet immorali u illegali. Fi kliemu l-problema għandha eruq fondi u bla dubju soluzzjonijiet mhumiex ser jinstabu mill-lum għal-għada. Il-Ministru Godfrey Farrugia qal li l-Isptar Karin Grek suppost li huwa sptar ta' riabilitazzjoni minflok qed iservi bħala sptar tal-anzjani li iżda nieqes mill-aħjar prattiċi. Semma kif l-Isptar Mater Dei hemm bejn 60 u 100 sodda li qed jittieħdu għal każijiet soċjali meta dawn suppost qegħdin fi sptar ta' riabilitazzjoni jew fil-komunità. Dan qed iwassal biex pazjenti li għandhom każijiet soċjali qegħdin fuq sodda komda u oħrajn li jeħtieġu kura medika li qed jispiċċaw fuq stretchers fil-korriduri. Fl-intervista ma' Sunday Times, il-Ministru Godfrey Farrugia semma wħud mill-pjanijiet li għandu dan il-Gvern snin li ġejjin, fost oħrajn riforma fil-kura primarja u l-bini tal-isptar tal-onkoloġija li meta jitlesta jistgħu wkoll jagħti servizz il-barranin li jibdew jiġu jingħataw il-kura għall-kanċer f'pajjiżna.